Is-segretarja parlamentari Alessandra Faċivelli u Alicia Buġeja Sajd fissru l-budget tas-sena d-dieħla. Bħala wieħed li bih il-Gvern se jkompli għajn lill-laqdiet li jaħdmu fis-settur tal-annimali. Fis-qarrija tal-Gvern huma ġew kwotati jgħidu li l-miżuri li tħabbru fil-budget 2026 juru b'mod ċar il-viżjoni tal-Gvern għal Malta li tpoġġi l-benesseri tal-annimali fiċ-ċentru tal-politika tagħha. Fi żjara f'Dock Park fost l-oħrajn huma semmew li dawn l-laqdiet se jibbenefikaw minn rati speċjali fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, billi bħalissa qed jidħallsu brata non-residenzjali. Għal ukoll il-Gvern ħareġ diversi skemi, inkluż vouchers lil cat feeders. Innotaw li l-kunsilli lokali huma strumentali fil-ħarsien tal-annimali. Prova ta' dan qalu u l-fatt li llum il-ġurnata kull kunsill lokali għandu kunsillier li hu responsabbli mill-ħarsien tal-annimali. Intqal ukoll il-kunsilli lokali bdew jiġbru informazzjoni dwar il-kolonji ta' qtates f'kull raħal u belt. Dan fost diversi inizjattivi oħra li ntqal tnedew f'ħidma mad-Direttorat tal-ħarsien tal-annimali. Irrimarkaw li l-isptar għall-annimali li mistenni jerġa' jibda jopera u pass importanti biex titjib il-kura veterinarja pubblika. Ġie spjegat ukoll li se jibda l-proċess għal bini ta' krematorju tal-annimali u għal ċentru ġdid għal rehoming tal-annimali ta' triq, inkluż żwiemel.